kif intom tfal, 10 ġejtna lakom jien. Illum se nagħmlu flimkien 7.5.1. Is-7.5.1 għandna kliem illi fihom erba' sillis illi nistgħu nibdew naqlu naqsmuhom sillabi. X'i huma sillabi tfal? Sillabi huma partijiet, biċċiet ta' kliem. Mela, jekk jien għandi pereżempju l-kelma aħna, jiena bħala sillabi nista' naqsamha f'żewġ sillabi, f'żewġ biċċiet. Ngħidu aħna aħna. Mela, se nibda bil-nolikom il-kliem. Ħassoltu, jiena se ngħid il-ħsejjes u l-kelma u intom se tirrepetu eżatt warajja. Ħadd innutaw tfal illi l-kliem se jkollu llum se jkollhom linja maqtuwa fin-nofs. Dan jfisser illi għandi sillaba u sillaba. Jfisser illi għandi żewġ sillabi f'dik il-kelma. Mela, dawn is-sillabi se jgħinuna wkoll biex kliem li jkunu naqra iktar twal, jkunu nistgħu naqrawhom kif ukoll nikbuhom aħjar. Infakkarkom illi jekk dejkom jiġi xi ħadd kbir, tant aħjar, ħalli jkun jista' jara li qegħdin qegħdin taqraw sew. Mela, tlaqna bil-kliem li għandna llum tfal. Aħna, aħna, aħna. R-a, ċara, ċara. G-r-a, ġera, ġera. H-e-l-u, he-lu, helu. It a shita shita r i g a riga riga it-tieni pass tfal jiena se ngħid il-ħsejjes intom se tgħidu l-ħsejjes miegħi imma mbagħad se taqraw il-kelma aħna A r a j r a h e l u Audio Jungle sh i t a r i g a issa kollox fidejkom jiena se nurikom biss il-ħsejjes intom se tgħidu ħsejjes u se taqraw il-kelma bħas-soltu. Setta sew, issa għalikom il-kliem, infakkarkom bħas-soltu, l-aħħar żewġ kelmi se jkunu tas-sew 4.2. Għalikom tfal! Tfal, ejja nagħdu għas-sentenzi flimkien. Kullu ma mmorru qed insejru tfal il-vera nafu naqra. Jien il-vera qed nieħu pleċin. Mela jien se narġa' nkun magħkom darba oħra.